Fjum il-miliet rappreżentanti mis-27 stat membru inkluż minn Malta iltaqgħu fi Brussell biex jiġu aġġornati u jingħataw aktar dettalji dwar il-ftehim storiku ta' kummerċ wara Brexit li ntlaħaq bejn l-Unjoni Ewropea u r-Renju Unit il-ħamis wara nofsinhar. Kien in-negozjatur ewlieni tal-Unjoni Ewropea Michel Barnier li mexxa dan l-aġġornament dwar il-ftehim li ra xhur sħaħ ta' negozjati u nuqqas taqbil, partikolarment dwar is-sajt u l-kummerċ. Issa jmiss li fit-30 ta' Diċembru l-membri parlamentari Ingliżi jiffutaw dwar dan, bir-Renju Unit mistenni jneħħi l-liġijiet ta' kummerċ li kienet timponu fuq l-Unjoni Ewropea fl-aħħar ta' din is-sena. Fost l-affarijiet importanti li ġew maqbulem li ma jkunx hemm l-ebda tariffa fuq il-prodotti u s-servizzi bejn il-membri stati u r-Renju Unit. Qed jiġi rappurtat kif dan il-ftehim fih madwar 1250 paġna. Dan il-biġa reazzjonijiet pożittivi miż-żewġ naħat u segwew il-mexxejja tal-pajjiżi tal-Istati membri, fosthom il-Prim Ministru Malti Robert Abela.